Lodwa tajba, illum it-tnejn 29 ta' Ġunju, solennità ta' San Pietru u San Pawl. Nilqakom għal-Quddisa u r-Rużarju immexxija minn Dun Jimmy Bonnici. Illum nitolbu għall-10 djakni li illejla ser jiġu ordinati saċerdoti f'dan il-jum ta' festa solenni fġieħ l-Apostli San Pietru u San Pawl. Il-Quddisa tal-Ordinazzjoni Presbiterali ser tixxandar fis-6:30 fuq TVM2. Nitolbu sabiex dawn l-10 saċerdoti ġodda mimlija bil-ferħ ikunu dixxipli ta' Ġesu u rajja skont qalbu. Nitolbu wkoll għas-saċerdoti kollha li qed jiċċelebraw l-anniversarju tal-ordinazzjoni presbiterali tagħhom biex il-mulej iġeddet fihom il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Dawn huma l-Apostli Qaddisa li ħawlu l-Knisja u saqqewha b'demmhom, xorbu mill-kalċi tal-mulej u saru ħbieb ta' Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Niċċelebraw flimkien din is-solennità l-festa kbira ta' San Pietru u San Pawl. Nafuha wkoll bħala l-imnarja, diversi familji, tradizzjoni qawwija, ta' mument ta' ferħ bħala familja u bħala pajjiż għal dan id-don kbir li aħna nagħmlu parti mill-Knisja għad-don ta' San Pietru u San Pawl. Nitolbu l-mulej f'dil quddisa biex il-mulej isaħħaħ il-fidi tagħna. Ħuti ejjew narfu ħtijietna ħalli niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħnina. Mulej ħnina. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħnina. Mulej ħnina. U jħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lil Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, nroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben wieħed Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bien il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqat talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej. Int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti mlina b'ferħ qaddis f'dan il-jum ta' festa solenni fġieħ l-Apostli San Pietru u San Pawl. Għamel il-Knisja tiegħek timxi dejjem fuq it-twissijiet tagħhom kif bihom int qed fiha is-sisien tar-reliġjon. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Għal-ħabta ta' dak iż-żmien, is-Sultan Erodi ataħħa li jaħbad għal xi wħud minn ħdan il-Knisja. Qatel il-Ġakbu u Ġwanni bis-sejf. Imbagħad billi ra li din il-ħaġa oġbot lil-Lut, ataħħa li jaqbad il-Pietru wkoll. Dan kien fiem l-għażmi. Meta arrestaħ u tefgħu il-ħabs, qiegħed lassa miegħu 4 qdiet ta' soldati ta' 4 kull waħda, bil-ħsieb li wara lajt irresqu quddiem il-poplu. Pietru mela kien arrestat fil-ħabs bil-għassa miegħu. Fl-istess ħin il-Knisja kienet qiegħda titlob l-Alla għalih bil-ħeġġa. Fil-lejl stess ta' qabel ma' Erodi kellu joħroġ il Pietru, dan kien rieqed bejn żewġ soldati, marbut b'żewġ ktajjen, waqt li xi għassiesa kienu għassa mal-bib tal-ħabs.
F'daqqa waħda ġie hemm anġlu tal-mulej u dawl idda mal-kamra. L-anġlu ta' lil Pietru daqqa fuq ġenbu, qajmu u qallu: qum malajr. Il-ktajjen waqgħu minn majdejh. Imbagħad l-anġlu qallu: dawwar il-mantar miegħek u imxi warajja. Pietru ħareġ u mexa warajh, bla ma ntebaħ li dak li kien qiegħed jiġri permezz tal-anġlu kien tassew. Ħaseb li kienet xi ħolma. Għaddew l-ewwel għassa u t-tieni waħda wkoll u wasslu ħdejn il-bieb tal-ħadid li kien jagħti għall-belt u dan infetaħ waħdu. Ħarġu u mxew tul it-triq. F'daqqa waħda l-anġlu telaq minn ħdejh. Imbagħad Pietru ġie ftiegħu u qal: issa qiegħed ninduna ta' bilħaqq li l-mulej bagħat l-anġlu tiegħu u ħelisni minn id Erodi u minn dak kollu li l-Lud kienu qegħdin jistennew li jsir. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Dawk li jibżgħu mill-mulej l-anġlu tiegħu jeħlishom. Dawk li jibżgħu mill-mulej l-anġlu tiegħu jeħlishom. Kull ħin imbierek il-mulej, tifħiru dejjem f'ommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu, ngħidu flimkien: dawk li jibżgħu mill-mulej l-anġlu tiegħu jeħlishom. Kabru l-mulej miegħi u nollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u weġibni u minn kull biża' ħelisni, ngħidu flimkien: dawk li jibżgħu mill-mulej l-anġli tiegħu jeħlishom. Ħarsu lejh u tiddu bil-ferħ u wiċċkom ma jistħix. Dan il-fqajjar sejjaħ il-mulej u semgħu u mid-dwejjaq kollha tiegħu ħelsu, ngħidu flimkien: dawk li jibżgħu mill-mulej l-anġlu tiegħu jeħlishom. L-anġlu tal-mulej jammar madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Duqu u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħin il-bniedem li jistken fih, ngħidu flimkien: dawk li jibżgħu mill-mulej l-anġlu tiegħu jeħlishom. It-tieni qari. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Ażiż, jiena ngħid għalija demmi ġa mxerred b'sagrifiċċju u żmien it-tluq tiegħi wasal. Tqabadt it-taqbida t-tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Mill-bqija hemm mirfuqa għalija l-kuruna tal-ġustizzja li biha f'dak il-jum iħallasni l-mulej, li mħallef ġust, u mhux lili biss, imma wkoll lil dawk kollha li jkunu għexu bix-xewqa tad-dera tiegħu. Il-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tixxandar sal-aħħar u l-ġnus kollha jisimgħuha. Hekk jien inħlist minn ħalq liljun. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħarisni sa ma nasal fis-saltna tiegħu tas-sema. Glorja lilu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Alleluja. Inti Pietru, u fuq din il-ġebla jiena nibni l-Knisja tiegħi u l-bibien tal-infern ma jelbuhiex. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: in-nies min jgħidu li hu bin il-bniedem? Huma weġbuh xi wħud Ġwan il-Battista, oħrajn Elija, oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tgħidu li jien? U qabeż xmum Pietru qallu: inti il-Messija bin Alla il-ħaj. U Ġesu wieġbu qallu: ħini int xmum bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rik dan,
imma missieri li hu fis-smewwiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi. U s-setat tal-infern ma jelbuwix. Jiena nagħtik l-infietaħ tas-saltna tas-smewwiet, u kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smewwiet, u kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. X'qegħdin niċċelebraw illum flimkien b'mod partikolari, hija ċelebrazzjoni nagħmluha kull sena tal-imnarja ta' San Pietru u San Pawl, imma qed niċċelebraw anke wara dawn il-ġimgħat li għaddejna. Ekku nixtieq nenfasizza hekk ħaġa waħda, kien hemm diversi nies li qaluli kemm apprezzaw li matul dawn il-ġranet fejn ipparteċipaw anke f'dan il-quddies fuq it-television jew mezzi oħrajn, kellhom il-ċans li jiltaqgħu mal-isfijiet. Kellhom iċ-ċans jinżlu iktar u japprezzaw il-kelma tal-Alla. Qalu li oħrajn sirt naf iżjed fuq il-qaddisin. Uħud kienu mbagħad jibdew il-ġurnata tagħhom mal-Papa meta kien ixandar il-quddiesa tiegħu. Hekk din l-għaqda flimkien bħala Knisja. Fl-ewwel qari tal-lum rajna lil Pietru li hu kien magħluq ġewwa l-ħabs u l-Knisja kollha titlob b'ħeġġa għalih. Hekk l-esperjenza tagħna flimkien bħala Knisja. Mibnija fuq ix? Fuq il-blata li hija l-fidi li stqar Pietru. Inti l-Messija bin Alla l-ħaj. Xi tfisser għalina dik il-fidi? Fil-ġrajiet ta' Pietru u Pawlu nistgħu naraw ukoll id-don kbir li qegħdin nirċievu aħna. L-ewwel qari jsemmi wkoll dan il-bieb tal-ħadid li mill-bieb tal-ħabs isir il-bieb li jiftaħ għall-belt, għal dak li hu ta' Alla, għall-libertà. Ġesu, Alla li sar bniedem li bil-mewt u l-qawmien tiegħu jiftaħ il-bieb tal-ħabs biex lilna jdaħħalna fil-ħajja sabiħa ta' Alla. L-ewwel don li jiena nirriflettu fuq Pietru u Pawlu huwa l-ħelsien mill-ħtija u mid-dnub. Kemm Pietru, kemm Pawlu kellhom il-passat tagħhom. Pawlu jippersegwita l-insara, Pietru li ċaħat lil Ġesu tliet darbiet. Ġesu ma jżommhomx skjavi tal-ħtija u tad-dnub imma jiftaħhom biex ixandru kemm hija sabiħa il-ħniena u l-maħfra tal-Alla. It-tieni ħabs huwa l-ħabs tal-persekuzzjoni. Kemm Pietru fl-ewwel qari kemm Pawlu fil-tieni qari fl-ittra li qed jikteb mill-ħabs, it-tnejn qegħdin il-ħabs minħabba l-persekuzzjoni. Kultant aħna wkoll nesperjenzaw indifferenza quddiem il-fidi, kultant tħossok waħdek meta qed tipprova tgħix ċertu valuri u tkun ħataq ta' qalbek, Ġesu jiftaħ il-bieb tal-ħabs tal-persekuzzjoni u jimla lil Pietru, lil Pawlu, lil Knisja bil-qawwa biex tkompli twassal is-sabiħ tal-Vanġelu. Fl-anniversarju tal-ordinazzjoni tiegħi kien hemm persuna kitbitli kompli wassal il-kelma tal-Alla għax tasal. Il-kelma tal-Alla qawwija tiftaħ tagħti d-dawl lill-bnedmin. Nirringrazzjawh. U l-aħħar bieb tal-ħadid li Ġesu jiftaħ u jifqa' huwa dak tal-mewt. Il-bieb tal-qabar Ġesu jagħmlu l-bieb tal-qawmien. U San Pawl qiegħed jgħidilna, jiena nħlist minn ħalq liljun, il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħarisni sakemm nasal għas-saltna tiegħu fis-sema. Din hija l-fidi tagħna li aħna kultenti li irċevejna u nimpenjaw ruħna biex ngħaddu. Jew flimkien nitolbu għal xulxin bħala Knisja biex inwasslu il-fidi. Għalhekk jew nistqarru dak li aħna nemmnu fih. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissem il-Missier qabel kull żmien,
Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, jum mweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra tad-dnubiet, nistenna l-qawm mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fidi sħiħa f'dan il-mulejli jekk jagħti ħajtu għalina, aħna nistgħu nafdawlu t-talbiet tagħna. Nixtieq l-ewnet nitlob għall-Knisja, l-Knisja kollha, ma bħal Knisja tal-bidu nitolbu b'mod speċjali għall-Papa u għall-Isifijiet sabiex il-mulej jimlihom bil-fidi, bil-ħeġġa, ħalli jkomplu jwasslu il-fidi fi Kristu fid-dinja kollha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Kull persuna mhix impoġġija fid-dinja bla doċċ, il-koll kemm aħna għandna missjoni, aħna missjoni ta' Alla, don kbir ta' Alla. Nitlob mod speċjali għaż-żgħażagħ sabiex jarfu kemm huma speċjali għal Alla u jarfu s-sejħa tagħhom. Nitlob ukoll għall-10 żgħażagħ li llejla ser jiġu ordnati saċerdoti biex il-mulej jimlihom bl-istess ħeġġa u fidi li kellhom San Pietru u San Pawl. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna morda għal dawk li qegħdin ibatu minħabba s-solitudni sabiex isibu fina komunità li tos u li tkun viċin sabiex isibu fik mulej il-faraġġ tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal popli li qegħdin jitħabtu mal-faqar, ma' nuqqas ta' riżorsi, kemm quddiem din il-pandemija ma' wkoll quddiem il-problema tal-ġuħ u tan-nuqqas ta' edukazzjoni. Nitolbu għal solidarjetà vera bejn il-pajjiżi. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ilqa' nitolbuk mulej dawn it-talbiet u talbiet oħrajn li hemm f'qalbna kompli imliena bil-ferħ tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Bierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li din nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bierek Alla għaddejjem. Bierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan l-inbit li din nofrulek frott id-dilja xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Bierek Alla għaddejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejh is-sagrifiċċju għat-tifkir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel mulej li t-talb tal-Apostli San Pietru u San Pawl iwassal quddiemek dawn l-offerti li aħna ġibna biex nikkonsagrawhom lill-ismek u bl-istess talb ikollna l-għajnuna biex niċċelebraw dan is-sagrifiċċju għal għaddejja fidili tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox,
Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax int jogħġbok timlina bil-ferħ bl-apostli tiegħek San Pietru u San Pawl, Pietru il-mexxej ewlieni fl-istqarrija tal-fidi, Pawlu li mallem għaref fit-tifsir tagħha. Wieħed waqqaf il-Knisja tal-bidu mill-fdal ta' Iżrael, l-ieħor xerret l-erf tiegħu fost il-ġnus u mexxihom lejn il-fidi li għalija sejjaħtilhom. Hekk flimkien kull wieħed skont il-pjan tiegħu ġemgħu il-familja waħda ta' Kristu u baqgħu flimkien sa fir-rebħa tal-martirju u fil-ġieħ li d-dinja kollha tagħtihom. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda, Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola tas-smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qudusija qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk, biċ-ċokon tagħna tolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna flimkien f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina il-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, ma' San Pietru u San Pawl, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom aħna nfaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, fl-imkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kiju bħal San Pietru u San Pawl nfittxu is-saltna ta' Alla aħna u nitolbu. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħal ma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-denja. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denja. Tina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna ħankunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi.
la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix wis-sal tagħna għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoħlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajta dejjem. Amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li ħadna qawwa ġdida b'dan is-sagrament, nitolbuk mulej li ngħaddu ħajjitna fil-Knisja, hekk li nitwettqu dejjem fl-imħabba tiegħek u nżommu sħiħ qalb waħda u ruħ waħda bejnietna magħqudin fil-qsim tal-ħobs u t-tagħlim tal-Apostli bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirku lil-mulej, Irroddu ħajl lill-Alla.
L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Tolbu fl-imkien it-talba tar-Rożarju. Dew l-ewwel net billi nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ. Meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Alla. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minnu nagħti għalina, u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw ir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija ppreżentat lil bina Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw il-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija tilfet lil bina Ġesu wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja l-ewwa ta' matana, slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina o pija o ħelwa Verġni Marija. Tlob għalina Qaddisa Umm Alla biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. Kont il-fema tal-Papa missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denji. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddililhom. istrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal tagħna. Missier Etern Alla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija Umm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina,
tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, Enna lina. talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema tfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja telfin tal-irwieħ. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikkun imbirek Alla, imbirek l-issem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbira Alla Marija Santissima, imbirek għal-imqazza u Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-issem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Bekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb, infakkarkom li l-lejla fis-6:30 ser nwaslulkom il-quddisa tal-ordinazzjoni presbiterali ta' 10 saċerdoti ġodda mill-Knisja Parrokjali ta' Kristu Re Raħal Ġdid. Nistedinkom għalhekk tkunu magħna fis-6:30 u biex flimkien nitolbu għas-saċerdoti ġodda
u għal iżjed vokazzjonijiet fl-għalqa tal-mulej. Grazzi tal-li kontu magħna, insellmilkom.